4 snin ilu ġie ffirmat ftehim storiku li ra l-paga minima nazzjonali tiżdied bi 8 euro fil-ġimgħa biex bekk il-ħaddiema Maltin wawċin setgħu ikomplu jirnexxu. Dan il-ftehim li kien iffirmat bejn il-Gvern u l-imsieħba soċjali kollha membri tal-Kunsill Malti għall-Iżvilupp Ekonomiku u Soċjali aċċerta li l-paga minima ma tkunx intaxxata dan sabiex il-paga minima tibqa' fil-bwiet tal-ħaddiema kollha kemm hi. B'mod ċar il-Gvern Laburista kien qal li ma kienx se jittollera li l-ħaddiem jibqa' fuq il-paga minima wara sena mal-istess kumpanija u li l-paga trid tiżdied. Hawnhekk kien appella lill-unions u lil min iħaddem biex jassiguraw li ma jkunx hemm abbuż ta' dan. F'dan il-ftehim li kien deskritt bħala wieħed li se jagħti serħan il-moħħ lil ħaddiema ġie stabbilit mekkaniżmu li kull 4 snin jipproponi ż-żieda neċessarja fil-paga minima. Biex dan seta' jseħħ l-ewwel f'Malta kellu jinħoloq il-ġid biex ikun jista' jitqassam għaliex kieku għollit il-paga minima mingħajr ma qabel tkattar il-ġid, ħafna kumpaniji kien ikollhom jissikkaw iktar iċ-ċintorin għad-detriment tal-ħaddiema. 4 snin wara Gvern Laburista mmexxi mill-Prim Ministru Robert Abela baqa' jagħti priorità u inċentivi lil ħaddiema Maltin wawċin, kif ukoll baqa' jara li jkompli jinħoloq ix-xogħol tant li f'pandemija il-qatt baqa' kważi fl-istess livelli ta' qabel il-pandemija. Miżura ewlenija li komplet issaħħaħ il-ħaddiem kienet l-għajnuna fil-ħlas tal-pagi mill-Gvern fejn il-Covid Wage Supplement salva mal-100,000 impjieg.